Id-deċiżjoni ta' Infrastructure Malta li taqla diversi toroq f'daqqa fl-inħawi tal-Marsa u l-madwar waslet biex ir-residenti ta' Ħaltarxien u Santa Luċija spiċċaw maqfula fid-djarhom. Bil-ħruġ għal dawn iż-żewġ lokalitajiet li diġà kien problema minħabba traffiku, l-eluq tat-tela tal-addolorata wassal biex sar kważi impossibbli li residenti joħorġu minn djarhom waqt li jittamaw li xi ħadd iċedilhom. Dan hekk kif ammont kbir ta' karozzi huma sfurzati jgħaddu minn triq ħalluqa biswit il-ġnien taċ-Ċiniżi u triq Garibaldi. Is-sitwazzjoni qed twassal għal traffiku kbir kemm filgħodu kif ukoll wara nofsinhar. Deċiżjoni tal-eluq taż-żona tar-roundabout ta' Santa Luċija waslet għal kritika kbira hekk kif il-ħin ta' vjaġġar fl-inħawi żdied drastikament u residenti qed jispiċċaw iduru dawra ma' Malta. Ir-residenti lanqas biss jafu kemm se tippersisti din is-sitwazzjoni hekk kif Infrastructure Malta qalet biss li t-triq se ddum magħluqa għal xhur. Dan għaliex id-deċiżjoni tal-eluq ta' din iż-żona għal bini ta' żewġ mini sar fl-istess waqt li għaddej ukoll il-proġett tal-flyovers tal-Marsa, sitwazzjoni li waslet biex it-traffiku kollu min-naħa t'isfel ta' Malta spiċċa jgħaddi minn żewġ toroq. Fl-aħħar jiem il-kaos tant kien kbir li l-gvern ma kellux għażla ħlief li jibgħat uffiċjali tiegħu ma' kull roundabout fl-inħawi biex jiggwidaw it-traffiku.